Il-budget tas-sena d-dieħla mhuwiex eżerċizzju iżolat iżda jkompli jibni mas-sensiela ta' budgets u mal-ħolqa ta' miżuri mwettqa fis-snin li għaddew biex jingħataw is-soluzzjonijiet lill-familji Maltin u Għawċin. Jiena kif ħares lejn il-budgets ta' dawn l-aħħar 11 sena, 12 sena. Wieħed jara pattern fihom, jara li dejjem kien indirizzat xi ħaġa li kellha bżonn tiġi indirizzata. Waqt edizzjoni speċjali tal-programm bil-fatti ftit ħin qabel il-kontroreplika tal-Prim Ministru, il-professur tal-istudji politiċi fl-Università ta' Malta Godfrey Pirotta fakkar kif l-2013 Gvern Laburista kellu l-ewwel isolvi l-problema tal-qatt. In-nisa li qabel kienu jsibu l-bibien magħluqin illum ħarġu fid-dinja tax-xogħol u huma wkoll protagonisti fl-oqsma kollha tas-soċjetà. Dan it-tkabbir ekonomiku hemm biex il-Gvern Laburista jkun jista' jindirizza sfid oħra li kellu l-pajjiż dik tal-pensjonijiet. Pensjonijiet kienu statiċi qabel l-2011 u illum kif qal ukoll jiżdiedu kull sena u l-pensjonanti ċertament huma f'kundizzjoni ħafna aħjar milli kienu 11 sen ilu. Għaliex jien narħadana bħala pensjonant jien innifsi ġifieri, id-differenza li jkun hemm meta jiġu indirizzati kull sena. Barra minn hekk li jkollok żidiet fajnuni oħra biex l-anzjani jibqgħu jekk jista' jkun fil-komunità. Ekku. Li dik ma rridx ninsew waqqas. U dan naraw pattern li dejjem kiber, mhux ħaġa li ġrat darba u nsejniha, imma kull sena hemm attenzjoni biex daw jissaħħu daw il-miżuri. Il-professur Pirotta li jispeċjalizza fis-servizz pubbliku qal li issa li kemm nirġiel kif ukoll in-niset jimxu l-qudiem fil-karriera tagħhom b'mod naturali qamet l-isfida tal-ħin mal-familja u Gvern Laburista f'dan il-budget għal darba oħra ħareġ bis-soluzzjonijiet. U allura l-budget indirizza li jagħti spazju lill-familji biex jqattaw iktar ħin flimkien. U din hija importanti ħafna għall-istabilità fis-soċjetà Maltija. Għaliex xed ngħidlek jien. Għaliex naħseb jiena kellna naraw l-istudji dwar separazzjonijiet u affarijiet oħra bħal dawn ġejjin mill-fatt tal-istress u l-pressjonijiet li jaqgħu fuq il-familji li ma jqattawx ħin flimkien. U anki fejn jitlu tfal hemm bżonn li t-tfal tagħna ikunu mal-ġenituri tagħhom iktar. Dan hu riżultat ta' budgets minn Gvern Laburista li jassiguraw il-futur għal uliedna.